Kif fid-dinja kollha jinsabu wisq ilsna u kliem u wegda wisq li jista' wieħed jgħoddhom jekk jista' jgħodd il-kwiekeb ta' smewwiet. U kollha ġejja minn nixxija waħda, minn daw biċċa mitfuna u biċċa fid-dija tagħhom. Dawn għax jinkitbu jinqraw, dawk għax la jinkitbu u lanqas jinqraw, jitfemmu bejniethom, iżda ma jitfemmux mal-barranin. Ma trix tara għar ħaġa u qarrej, minn bniedem li ma bniedem ma jitfejjimx. U rejt fl-iskola ġdida li minn mindu rifsu l-art ta' Malta u Għawdex dawk in-nies li jiswew irrid ngħid il-Feniċi inkella Kartaġiniżi, qatt iżjed ma ħarġu minn dawn il-gżejjer bħala darhom, u hekk ilsienhom magħhom tħawwel u laqgħet tinqala. Ta' bilħaq li tlaqqam, iżda wkoll laqqam il-kliem ta' dawk in-nies oħra li ġew jew biex joqogħdu magħhom, jew biex joħdulhom maqagħdhom, il-ħsieb u l-ħidma għal xejn magħmula. Il-sienna sa issa kien mitfun, min ħadd imħares. Ħareġ xi darba ma' xi wieħed li siefer, iżda kif bħala sfur tal-bejt li ma qagħdu dejjem jaf f'daru, ħadd u qatt fih ma ħaseb. Alla waħdu żammu kif żammu, ma hux il-sien ta' min wieħed jarmih wara daru. Wisqa klejmiet naraw fil-fom tagħna naqqasin f'tal-oħrajn, hekk daw ukoll oħrajn f'tala naqqasin għaliex minsija. Dan kollu tarah f'din id-damma minni magħmula. Kliemna jekk nemmen lil-rasi u lil-femti u jumnissel mill-ġid Kartaġiniż. Jixidli għannuni Kartaġiniż li reġa' għadda fl-Ewropa ftit ilu. Ma naħlifx li kull kelma ġejja minn nixxija Kartaġiniża, għaliex bit-taħlit ta' wisq nies ġiet tilqim tal-kliem, hemm minni qarrej, kliem barrani hemm, qatt daqs li n-nies kienu jaħsbu u meta rafthom kxifthom. Nitma li t-tiem u tixtar dina l-ħidma tiegħi. U jekk issib xi ġewża ta' xi kelma mingħajr bidmuma, għaf li hija ħarġit li minn għajnejja. Ħadd ieħor jiġma u jlaqqat il-bjat ta' kliem li baqa' barra mid-damma biex ma dina jqedu u hekk xejn ma jintilef. Arrej, itlob l-Alla lija, jiena nitlob l-lena tas-sema u tal-art idur bik għal dejjem.